Preview. Preview. Mela, Inter 4 Red Bull Salzburg xejn. Tajb li forsi ngħidu kemm tej fuq din il-logħba li kellna il-pjaċir u l-onur li nerġgħu nassistu għaliha minn ġewwa l-Hibs Ground ġewwa raħal ġdid. Fejn illum prattikament il-protagonista tal-logħba kien wieħed u naħseb undisputed. Qed nirreferi għal Henrik Mkhitaryan, il-plejer Armen li skurja doppjetta u fil-fema tiegħi kien l-aqwa wieħed fil-ground. Biss illum tajb ukoll ngħidu li l-Inter ċe u dak huwa l-messaġġ li nistgħu nieħdu minn dina il-logħba. Inter illi kienet hemm il-ħin kollu, konna l-aħjar għal ħafna momenti tal-logħba u naħseb illi it-tim ta' spettaklu lil dawk illi ħalsu dawk l-40 euro illi ukoll raw din il-logħba. Plejer li kien tajb illum kien Federico De Marco illi fuq ix-xellug kien għaddej rieħ tista' tgħid. U wkoll kellna żewġ gols oħra ta' Valentin Carboni, żagħżugħ Arġentinu ta' Francesco Acerbi illi wkoll aqdulna is-serata. Nistgħu ngħidu hekk li kienet għal pre-season naħseb li kienet logħba tajba ħafna, ma nafx hekk forsi hawn xi ħadd jixtieq jikkummenta fuq dak li rajna llum. Biss bravi ragazzi u grazzi ta' din il-wirja eċċellenti li tajtuna ta' min ukoll jirrimarka iż-żewġ saves eċċellenti li ġab Samir Handanovic fit-tieni taqsima fejn ukoll żamm clean sheet fil-logħba. Taraw ukoll kumment ta' Ronald f'satnijaw illum id-diżappuntani Dzeko. Dzeko vera bil-kemm der illum ma tantx rajtu fl-azzjoni. Naħseb ukoll intik raġun fuq hekk. Ma naħseb huwa l-unika nota negattiva Ronald illi nistgħu ngħaddu minn dina il-logħba ta' ħbiberija illi kellna illi tista' tgħid għalqet l-Inter Malta Tour għal din is-sena. Ftit avviżi qabel ma nagħlqu għall-programm għada jirritorna Wayne Micallef bil-programm Żona Mondjali. Il-ħadd se jkollna double bill, Żona Mondjali fit-8 mbagħad fid-9 se nerġa' nidħol jiena fejn se nagħmel Q&A session magħkom fejn ukoll se nkun qed nitkellem fuq diversi temi fosthom dan it-tur illi kellhom l-Inter, l-esperjenzi tiegħi, xi kummenti oħra relatati u hemm diversi argumenti u forsi anke mistednin ukoll għal dan il-Q&A session. Mill-bqija inħeġġiġkom biex tkomplu segwu YouTube fejn hemmhekk ukoll ħajkollna il-links u l-videos kollha li qegħdin noħorġu minn ħin għal ieħor. Qabel ma nagħlaq imma, anzi se nagħlaq bih video li bagħat li l-ħabib tagħna Joseph Brinkat illi ukoll se permezz tiegħu ser naraw il-gowl illi bih Francesco Acerbi li fuq nota li mbagħad ħankomplu nelaboraw fuq il-ħadd naħseb kien wieħed mill-iktar players disponibbli illi kien hemm f'dan il-mawra interista f'Malta. Skurja li kien free kick penġo tajjeb u se taraw dik id-daqqa ta' bullet header tajba ħafna min-naħa tal-15 interista. Naraw dal-video qasir u mbagħad nagħlqu bil-kwiet jien narakom is-sibt mhux il-ħadd għax ħan insija tistgħu timmaġinaw li bħalissa it-tur ta' Malta huwa l-prijorità ma rridux ninsew lis-sibt hemm Franza Ingilterra il-logħba tat-tazza tad-dinja ta' 3 iljuni. Voldiri jien narakom nhar is-sibt wara Ingilterra Franza. Il-video ta' Joseph Brinkat u nagħlqu hawnhekk. Il-lejl tajjeb u sempre forza Inter. Ciao!
Angeli, nota di ciao.